Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kellna 7 każijiet ġodda li ttestjaw fil-pożittiv għal COVID-19. Dan hekk kif issa it-total jitla għal 195 każ. Minn dawn is-7 każi 6 kienu ta' trasmissjoni lokali filwaqt li l-każ ieħor kien relatat ma' safar. Il-każi kollha li ttestjaw pożittiv fl-aħħar sigħat kollha jinsabu fi stat ta' saħħa tajba. Dan filwaqt li għadhom 2 il-persuni li qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva. 10 każi oħra qed jinżammu fl-IDU filwaqt li 16 il-persuna qed jinżammu fi sptar privat. L-ewwel każ ittestja pożittiv kien ta' mara Maltija li għandha 22 sena. Din il-persuna hija qariba ta' persuna li ġranet ilu kienet marret qalb-tala fil-Marokk. Każ ieħor huwa ta' raġel Filippin ta' 36 sena li ma kienx imsiefer u ma kellu ebda kuntatt ma' każijiet pożittivi. Huwa marra x-xogħol għal xi ġranet u għalhekk qed isir il-contact tracing ta' dawk il-persuni li setgħu ġew f'kuntatt miegħu. It-tielet u raba' każijiet huma ta' żewġ irġiel Maltin ta' 48 u 27 sena li ma kinux imsifrin. Dawn kienu każijiet fejn l-individwi marru għax-xogħol. Każ ieħor huwa ta' mara ta' 59 sena li kellha kuntatt ma' żewġ każijiet oħra li kienu relatati ma' trasmissjoni lokali. Is-sitt każ huwa ta' mara Maltija ta' 43 sena li ma taħdimx. L-aħħar każ kien ta' mara Maltija ta' 26 sena, healthcare worker li ma kinitx imsifra. Hija marret tax-xogħol lejliet li ħasset is-sintomi u għalhekk bħalissa qed isir contact tracing ta' min kien xogħol magħha, kif ukoll tal-pazjenti li setgħu kellhom kuntatt ma' din il-mara. Is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, spjegat li qed ikun hemm tibdil fis-sintomi tal-coronavirus. Għandna l-maġġor parti tal-każijiet li jkollhom sintomi li huma respiratorji. Imma ġieli qed ikollna xi każijiet oħrajn li pereżempju qed jaffettwa s-sistema gastrointestinali fejn ikun hemm diarrea u ġieli anke remettar u anke dak in-noqqas ta' xam u anke noqqas ta' toma. Ġifri hawnhekk aħna qegħdin nagħmlu l-appell tagħna lil dawk in-nies li qegħdin jaraw li jkollhom sintomi akuti li jċemplulna fuq il-111. Il-Professur Gauci tkellmet ukoll dwar l-aħħar żviluppi li kien hemm min-naħa tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa li qed tikkonsidra li tbiddel l-opinjoni tagħha dwar l-użu tal-maskri. Charmaine Gauci qalet li min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa Maltin qegħdin l-ewwel jaraw l-impatt tal-maskri f'pajjiżi oħra. Aħna qegħdin insegwu dak li qed jagħtu l-pariri l-Qda Dinjija tas-Saħħa, però wkoll qegħdin naraw is-sitwazzjoni f'pajjiżi oħrajn bħalma semmejt tajjeb inti li naraw x'kien l-impatt ta' l-użu tal-maskri kemm fil-komunità u anke f'sitwazzjonijiet speċifiċi. Is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika appellat lil dawk li jmorru jagħmlu t-test biex tul iż-żmien ta' stennija għar-riżultat ma joħorġux minn djarhom.